Ġesu jitkellem fuq l-imħabba. Min għandu il-kmandamenti tiegħi ħarisom, dak u li jħobbni. Il-Vanġelu li nisimgħu jgħidha darbtejn. U qisu Ġesu irid ifakkarna illi l-aqwa post fejn timraħ din l-imħabba hija l-familja. Isemmi lill-missier u jgħid illi hu ma ħalliniex il-tiema ara kemm iħobbna. Għalhekk jiena xtaqt illi nitħattu fuq l-imħabba fil-familja biex inkun wett nobdu l-kmandament ta' Ġesu u inħobbu lil xulxin u inħobbu lilu. U sidint il-Rożen. Għandha tarbija biex tkellimna mill-esperjenza tiegħek, Rożen, kif tgħixu il-kmandament ta' Ġesu u allura tgħixu l-imħabba fil-familja tagħkom. Eżatt, aħna nippruvaw ħafna bejnietna kemm jiena u r-raġel tiegħi li nħobbu l-xulxin f'ħafna affarijiet, speċjalment f'affarijiet żgħar. Anke jiena bħalissa mhux qed naħdem, allura nkun iktar mat-tifel. Meta jiġi mix-xogħol involvi ħafna lilu. U anke f'affarijiet, anke pereżempju sempliċement imur naħslu jew nbiddillu ninvolvih, mhux ġast ġi, eżatt, mhux ġast ġi mix-xogħol u spiċċa hemm speċi dejjem. Tinvolvih mhux biex isserraħ fuqu. Le. Speċi jagħmel xi ħaġa. Le. Imma biex inkunu qed nagħmluha flimkien il-ħaġa ħalli nifirħu flimkien. Għax fil-fatt meta tagħti kura lit-tarbija hekk ilek ittieħ ċertu ferħ. Iva. Għax it-tarbija tagħmel reazzjoni, tifraħ, u allura tridu jgawdi inti l-ferħ li tagħti t-tarbija. U anke pereżempju nkun id-dar jagħmel xi ħaġa ġdida x'bħalissa peress li għandu 6 xhur jagħmel ħafna affarijiet ġodda. Nibatlu message jew nċempillu ngħidlu il-likes x'għamel illum tlifta di. Biex isommu dejjem f'kuntatt. Eżatt. U anke f'affarijiet anke nkunu d-dar u hekk, veċi nagħmlu ħafna affarijiet flimkien. Anke qed insajjar mhux ġast qed insajjar. U mitfuq x'imkien jara t-televiżjoni jew jilgħab bil-kompjuter. Eżatt, u fimni jagħmilha wkoll fl-istess għajmin ikun ġej mix-xogħol. Ma nippretendix li ġifieri imma jgħin ħafna, ninvolvu l-xulxin. Mhux ġast jien qed nagħmel xi ħaġa u qed jagħmel xi ħaġa oħra, nippruvaw. Ġifieri anke fuq fix-xogħol tiegħu jipprova jinvolvik allura min-naħa l-oħra biex tkun mill-ġisem. Iva, jgħidlek fuq ix-xogħol. Eżatt. Le, nkun naf ħafna x'jiġri fuq ix-xogħol tiegħu hekk. Allura iktar nkunu formati fuq xulxin x'qed nagħmlu u hekk. Dana qed insemmu il-wart u żżar. Xek bħalissa tal-familja tkun sabiħa, tiffunzjona tajjeb. Imma jiena naħseb illi bħal kull familja oħra ikolkom naqra riħ isfel u naqra mal-tem. Ġifieri mhux dejjem taqblu. Ġieli jkun hemm xi ħadd jagħmel naqra l-geddum jew jalaq ħalqu ma jitkellem xejn għal mumenti jew anki xi ġurnata. Dak il-każ x'tagħmlu intom għax hawn il-prova tal-imħabba mhux veru meta l-affarijiet ma jkunux ġejjin tajjeb u jiena rrid nuri imma jiena xorta nħobb. Alla volja bħalissa mhux qed nara mħabba, imma xorta rrid inħobb jiena. Di fisser li naqra. Ekku, għall-ewwel tkun jibsa għall-ewwel. Għax jekk eżempju naf li għandi raġun imma fl-istess ħin tittaraw nitkellmu bejnietna ngħidu hekk, komunikazzjoni, nitkellmu bejnietna. Imma kif qed inti ħafna drabi naf jew jien nagħmel geddum jew ma jkellimniex jew għal ftit ħin, però aħna jisna xi ħaġa bejnietna li nippruvaw nisimgħu lil xulxin u mbagħad naraw kif ħansolvu il-problema li jkun hemm. U tiċċedi. U ċċedi ħafna. Iċċedi inti Rożen. Iva, nċedi. Jew nċedi. It-tnejn li aħna ta'. Għax hekk ma ċċedix, mhux veru, ġifieri tiċċedi, qed ngħid il-kelma ċċedi. Flok nuża l-kelma taħfer ta' biex iktar nifmuha. Ġifieri hekk tajt għax jien għandi raġun u għandu tort, issa missu jirrealizza u jiġi hu. Mi veru. Suppost, hemmhekk noqogħdu sejrin hekk, allura qabli fuq ħaġa żgħira indaħlu firda u tista' tikber u tagħmlilna ħafna ħsara u biex nirkupraw u mbagħad dak is-sabiħ li bdejna nitħatt fuq jiena u inti fil-bidu hekk, dak ikun aktar diffiċli. Umanament taqa' bil-fors aħna umani. Però mbagħad għandna dik aħna li nerġgħu nibdew. Sara, ħa nibdew mill-ġdid. Iva. Ejja ninsew li għadda.
u nerġgħu nibdew mill-ġdid. Qisu għadna niżżewġu. Dik sabiħa, veru. Kemm bejnietna nagħmluha bħala familja u kemm personalment il-fatt li terġa' tibdew terġa' taqa'. Spejtek iċ-ċans li terġa' tipprova tagħmilha. U ekku, ħafna drabi tipprova u terġa' taqa' u terġa' tibda, ġifieri mhux la kemm tgħid, imma inti semmejt il-Ġesu. Ġifieri kieku ma jkunx Ġesu u tgħidlu ħa nagħmilha għalik di. Ġifieri ħanċedi u sa naqalih u nipprova nirranġa l-lavori għandi raġun għalik Ġesu. Kieku ma jkunx Ġesu, kieku tkun ferm aktar diffiċli, ġifieri il-fatt li intom familja nisranija li għandkom il-Ġesu f'nofskom. Allura dik għatejnek biex tgħix bħala familja kuntenta. Rosen, kont qed tgħidli wkoll li inti tagħmel parti minn moviment fejn tiltaqgħu ħafna familji. Inti għandek it-tfal, il-baby għadu żgħir, tifel għadu żgħir. Imma forsi tiltaqa' ma' familji fejn għandhom it-tfal naqxejn ikbar. U allura id-dinamika tal-familja tkun naqra differenti. Altra jiena u r-raġel bħalkom, inti u r-raġel u l-baby żgħir. U għaltlu inti u r-raġel u xi tliet tfal betajiet differenti li ġewgħod minnhom bdew jikbru u bdew anke juru snienu. Tista' tgħidli ftit hekk anke. Aħna fil-moviment niltaqgħu regolari kull 15 qisu u naqsmu bejnietna l-diffikultajiet u l-ferħ ukoll u kollox. U hemm ħafna pereżempju hemm żewġ familji għandhom 3 tfal u jgħidulna d-diffikultajiet tagħhom. I mean bil-fors ikollok 3 tfal fihom illum iktar u iktar. Però nara fihom dik iċ-ċerta kalma. Fis-sens li jidher li hemm l-imħabba bejniethom u li hemm xi ħaġa differenti minn familji oħra, fis-sens li hemm Ġesu f'nofshom. U anke pereżempju jkunu mqarbin għax it-tfal. It-tfal ma jistax ikun joqogħdu jisom soldati. Jiġifieri anke dawn il-ġenituri ikellmuhom fuq Ġesu l-tfal. Iva. U anke pereżempju fil-laqgħat naħdu magħna tfal mhux waħedna għax il-familja u mela sewwet jgħid Ġesu illi min għandu l-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak u li jħobbni. Ġifieri intom il-ħajja tagħkom l-isranija kemm tiegħek u kemm tal-oħrajn familji nsara li qegħdin fl-istess moviment, fiċ-ċentru hemm Ġesu. Hemm Ġesu fik u hemm Ġesu f'nofsna bħala familja. Huwa Ġesu illi jgħin lill-familja tagħna biex tgħix fl-imħabba u tkun familja sabiħa, familja kuntenti. Jalla il-familji kollha tagħna ikunu hekk għax aħna ħafna mill-familji Maltin huma familji nsara, jalla jkollhom il-Ġesu f'nofshom biex jgħixu fl-imħabba ta' Ġesu, jaqbdu l-kmandamenti tiegħu, jgħixu fl-imħabba ta' xulxin u jgħixu fil-kuntentizza u fil-paċi kif jixtieqilna Ġesu. Mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi u jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hi la tarah u lanqas tarfu, iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tima, nerġa' niġi għandkom, ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom qatt tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qatt tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi jħarishom dak hu li jħobbni u min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u norih lili nnifsi.